ħarsu ftit lej din il-mara. Din il-mara marida bil-lebra. Dawn in-nies ukoll morda bil-lebra. Marda kifra li tattakka n-nervituri. Marda kifra għax dawn in-nies m'għandhomx mediċina. Minajl il-mediċina se jibqaw jitilfu partijiet oħra ta' ġisimhom. Anka kelb, rajna kelb, miskejn. Biza, min tara nis bidejom sawnek maqtuwa. Jew blasa għajn. Jitkaxkru mal-art. Bil-flip-flops. Bil-flip-flop etum ġojtejom. Għax jizom sajom. Għandhom sajn. U bil-ġu, bil-arċ. Ġifiri plas li kollom din il-marda. U bit-telefonata tiegħek il-mix infant jista' jixtrilhom il-mediċina. Ejnhom jekk jogħġbok. Okay.